Analiżi tal-Uffiċċju tal-Awditur Ġenerali dwar is-sistema ta' distribuzzjoni tal-elettriku sabet li l-investiment kapitali fin-netwerk ta' distribuzzjoni tal-elettriku għal voltaġġ għoli ma kienx biżżejjed biex jilqa' ċirkostanzi soċjo-ekonomiċi u klimatiċi li seħħu qabel l-2023. Ir-rapport li tqiegħed fuq il-mejda tal-Kamra mill-Awditur Ġenerali Charles Degwara analizza jekk fl-aħħar 10 snin sar x'investiment u ppjanar biżżejjed mill-Ene Malta biex il-pajjiż ikollu sistema b'saħħitha li tilqa' domanda tissa u futura. Sab li l-tuħ tad-dawl fis-sajf tas-sena l-oħra ġara minħabba bosta ħsarat mifruxa man-netwerk ta' voltaġġ għoli. L-Uffiċċju tal-Awditur qal li l-istatistika marbuta mat-temp ikkonfermat li t-temperaturi għoljin li għexna b'mod sostnut għal numru ta' jiem konsekuttivi s-sajf li għadda kienu xi ħaġa mhix tas-soltu għal perjodu daqshekk twil. Għalli dawn kienu l-ogħla tul l-10 snin analizzati kif kienu f'bosta pajjiżi Ewropej. Madankollu qal li l-eżerċizzju wera li l-indikaturi kienu qed juru żieda fil-perjodu mistħarreġ. Sab li waqt l-investiment kapital għal voltaġġ għoli der jonqos, b'kuntrast dak għal voltaġġ baxx u l-installazzjoni ta' arloġġi ġodda kienu qed jiżdiedu. Għal l-investiment fid-distribuzzjoni kien ferm inqas mill-baġits annwali, madankollu għaraf li l-Ene Malta tħabbat wiċċha ma' bosta sfidi li xekkluha milli twettaq proġetti u xogħlijiet ippjanati. Fost oħrajn semma d-disponibilità tal-kuntratturi u tal-cables b'voltaġġ għoli. L-analiżi sabet ukoll li l-Ene Malta ma kienx konformi mal-obbligu li tippubblika l-pjani ta' żvilupp tan-netwerk u tissottomettihom lir-regolatur li jagħżel li ma jimponix penali. L-Awditur temm jikkonkludi li waqt li qabel is-sajf tal-2023 in-netwerk esperjenza perjodu relattivament stabbli, innota b'mod pożittiv iż-żieda qawwija fl-investiment kapitali fin-netwerk ta' voltaġġ għoli matul l-aħħar sena. Temm jgħid li dan jindika li l-Gvern ara fl-importanza strateġika li jindirizza r-riski marbuta ma' dan l-inkonvenjent.